Fil-qalba tar-Rabat bejn it-toroq dojoq u skiet tal-lejl hemm storja li ilha tgħaddi minn ġenerazzjoni għal oħra. Storja li ħafna nies jgħidu li mhix biss leġġenda. Imma avveniment illi xi nies fil-fatt semgħu verament b'wudnejhom stess. Din hija l-istorja tal-purċissjoni li ma deritx. Il-każ jingħad li seħħ aktar minn seklu ilu fir-Rabat. Dak iż-żmien dawn l-inħawi kienu ħafna aktar kwieti u mudlama milli huma llum. Wara nżul ix-xemx, it-toroq kienu jispiċċaw kważi vojta u l-unika ħsejjes li stajt tisma' kienu l-passi ta' xi ħadd sejjer lura biex jinġabar f'daru jew xi kelb ta' triq. Lejl minnhom xi residenti bdew jisimgħu ħsejjes strambi ġejjin mit-triq. L-ewwel ma nstema' kien il-ħoss tal-qniepen tal-Knisja. Qniepen tqal illi jdoqqu bil-mod bħalma jdoqqu waqt funeral. Imbagħad bdew jinstemaw passi, mhux ta' xi persuna waħda jew tnejn, imma passi ta' ħafna nies mexjin flimkien, bħalli kieku kien hemm veru xi purċissjoni għaddejja mit-toroq. In-nies setgħu jisimgħu wkoll dgemmgim ta' talb, bħalli kieku kien qed jingħati r-rużarju huma mexjin fit-triq. Xi residenti fettħu t-twieqi u l-bibien tagħhom biex jaraw x'kienet jiġri. Imma meta ħarsu l-barra, it-triq kienet kompletament vojta. Ebda persuna, ebda fanal, ebda purċissjoni. U madankollu, l-ħsejjes kienu għadhom qegħdin jinstemaw. Il-passi baqgħu jinstemaw mexjin tul it-triq. Il-ħoss tal-qniepen baqa' għaddej. Sakemm imbagħad ftit bil-mod il-mod beda jbatti. Sakemm reġa' waqa' skiet perfett. Skiet eżatt bħalma kien hemm qabel. L-għada filgħodu, meta n-nies bdew jitkellmu bejniethom, irrealizzaw li kienu semgħu l-istess ħaġa eżatt fl-istess ħin. Xi nies jaħsbu li l-irjieħ setgħu ġarrew magħhom il-ħoss tal-qniepen jew purċissjoni veru minn xi lokalità oħra. Logħba ta' ħsejjes li jirbu mbjaw bejn it-toroq dojoq tar-Rabat. Però dak kien biss l-ewwel każ minn sensiela ta' stejjer simili li seħħew aktar tard f'Malta. Jekk l-istorja tal-purċissjoni inviżibbli fir-Rabat kienet waħda inkredibbli, dak illi seħħ ħafna snin wara f'lokalità oħra Maltija huwa saħansitra ħafna aktar stramb. L-istorja sseħħ ġewwa l-Birgu, waħda mill-bliet iktar antiki fil-Gżejjer Malti. Fis-snin 50, żewġ nisa kienu qegħdin mexjin lura lejn darhom tard filgħaxija. Huma kienu għaddejjin minn triq li twassal lejn ċimiterju antik marbut mal-pesta tal-1813, magħruf bħala ċ-ċimiterju ta' Sant'Urrocco. Post li anka dak iż-żmien kien diġà meqjus minn ħafna bħala wieħed suġġestiv u skomdu. Meta resqu viċin taċ-ċimiterju minn wara l-grada fid-dawl tal-qamar, setgħu jaraw grupp ta' nies lebsin ilbies abjad. Meta qorbu, innutaw li dawk il-figuri kienu nies libsin konfrattija bajda minn rashom sa saqajhom u kellhom ukoll barnuża li tagħtilhom wiċċhom. Eżatt kif jidhru l-penitenti waqt il-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira. Rawhom mexxin wara xulxin lejn il-bib taċ-ċimiterju. U għalkemm il-grada kienet magħluqa u msakkra, il-figuri bdew għaddejjin minn ġo fiha daqs kieku ma kienitx hemm. L-ebda kelma, l-ebda ħoss. Purċissjoni kompletament siekta. Iż-żewġ nisa baqgħu mwaħħlin hemm. Ma jistgħux jispjegaw dak li kienu qed jaraw bajnejhom. Il-purċissjoni komplet timxi bil-mod tul it-triq, sakemm waslet ħdej siġra kbira li kien hemm fil-viċin. Wieħed wara l-ieħor, il-figuri bdew jisparixxu ġewwa l-kavità ta' zokk vojt tas-siġra, sakemm l-aħħar figura sparixxiet ukoll. Fis-skiet totali, iż-żewġ nisa komplew triqthom lura lejn darhom, imma xi ħin ma lisnux kelma lejn xulxin dwar dak li kienu għadhom kemm raw. Meta waslu waħda minnhom fl-aħħar saqsiet, rajthom int ukoll. U ndunaw li kienu raw eżatt l-istess ħaġa. Skont xi verżjonijiet oħra tal-istorja, mar oħra fl-istess lokal ukoll rat l-istess avveniment u spiċċat tant beżgħet illi kellhom joħduha l-isptar. Matul is-snin ħafna ppruvaw jispjegaw din l-istorja. Xi wħud jgħidu illi n-nisa setgħu raw purċissjoni ta' fratelli reliġjużi vera illi huma ma għarfux sew fid-dlan. Oħrajn jgħidu li din hija sempliċement leġġenda illi kibret ma' żmien. Ma hemm dettall illi jagħmel din l-istorja saħansitra iktar intriganti.
Fil-passat, fil-Birgu kien jeżisti ritwal reliġjuż antik magħruf bħala l-Purċissjoni s-Sewda. Purċissjoni ta' penitenti li kienet isseħħ fil-passat u li f'dawn l-aħħar snin reġgħet bdiet issir waqt il-funzjonijiet marbuta mal-Ġimgħa l-Kbira. Il-figuri li raw dawk iż-żewġ nisa setgħu kienu xi ħaġa ferm aktar antika, forsi l-eku ta' xi purċissjoni li kienet seħħet sekli qabel. Wara l-istejjer misterjużi tar-Rabat u tal-Birgu, hemm każ ieħor li ħafna Maltin iqisuh bħala wieħed mill-aktar strambi fil-Gżejjer Maltin. Din id-darba l-istorja sseħħ f'Ħażabbar. U skont dak li ġie rrakkuntat matul is-snin, dil-purċissjoni mhux biss instemmet u lanqas biss deret minn ftit nies, did-darba kien hemm ħafna xhieda. L-istorja toħodna lura l madwar is-snin 60. Lejl minnhom xi residenti f'Ħażabbar bdew jinnutaw bħal moviment stramb fi triq is-Santwarju. Fil-bogħod setgħu jaraw purċissjoni riesqa lejn il-Knisja, imma kien hemm problema waħda. Dik il-lejla ma kien hemm l-ebda purċissjoni skedata. Il-figuri kienu mexxin b'mod kważi perfett, f'linja ordnata, iżda bilkemm kienu qed jagħmlu ħoss. Xi wħud qalu li setgħu jisimgħu xi inipen fil-bogħod. Imbagħad ġara l-iktar mument stramb. Kif il-figuri waslu l-aktar viċin tal-Knisja, bdew jisparixxu naqra. Sempliċiment bdew jintfew bil-mod fid-dlam, wieħed wara l-ieħor, sakemm it-triq reġgħet ġiet kompletament vojta, bħal kieku ma kien ġara xejn. Il-purċissjoni ta' Ħażabbar tibqa' misteru, u meta tqabbel dawn ir-rakkonti ma' dak li ġara fil-Birgu u fir-Rabat, wieħed ma jistax ma jinnutax xebħ stramb. Inti qatt smajt jew rajt xi ħaġa simili għal dawn ir-rakkonti? Iktbilna fil-kummenti. Narakom id-darba li jmiss.